Ix-xitan eżistijaj faċilment ħafna jamina u ma nindunawx bil-ħidma fina men sottili tiegħu. Ix-xitan eżistijaj jrid ikisser dak kollu li hu tajjeb, ikisser dak li hu maħabba, ikisser dak li hu ħajja, ikisser dak li hu żbuħija. Allura l-ħidma tiegħu, l-attività tiegħu fi żmienha nistgħu nilmħuha u narawha jekk għandna għajnejn biex naraw u trid l-għajnejn tal-fidi biex tara l-ħidma ta' Satana. Allura nilmħuha fit-tkissir pereżempju ta' żbiġijiet u l-familji li aħna għandna. Ix-xitan li jrid ikisser jinqeda b'kollox biex ikisser l-imħabba vera. Mhux qed ngħid li l-bniedem m'għandux it-tort u l-ħtija tiegħu. Ix-xitan jinqeda ħafna drabi bid-djufija tal-bniedem bid-nub tiegħu ħalli mbagħad ikompli jkisser fuqha. Imma hemm l-element tal-ħidma tiegħu. Ix-xitan ċertament iva jrid id-divorzju. Ix-xitan irid li żwieġ jitkisser u jamina wkoll u jami politiċi wkoll sabiex illegalizzaw dak li huwa ħażin. Ix-xitan eżistijaj jinsab ukoll jinganna wara id-droga. Jagħmel il-pushers tal-droga, jagħmel il-min joħodha. Jagħmih iwebblu b'xi ħaġa li ta' parsi se tagħtih il-ħajja meta fir-realtà qiegħda tkisser, qiegħda tisraq il-ħajja tiegħu. Eżistijaj, ix-xitan huwa preżenti wara l-pornografija li tkisser tant id-dinjeta tal-bniedem u tant persuni huma qomi għaliha, tant persuni dil ħaġa jaqgħu fiha. Ix-xitan letteralment jagħmihom u jingannhom kemm min jesponi lilu nnifsu f'materjal pornografiku u kemm min jara materjal pornografiku. Ix-xitan fin jipprova jingannak, jgħidlek ma tara ma tagħmel l-ebda ħsara u le inti adult u le inti ħaġa u le inti min seta' u le inti sot u le inti rajtar minn hekk. Fin jilabek u inti ċeri. Il-ħidma tax-xitan eżistin il-mħuha fejn naraw l-abort. Tant irnexxielu jingannana eżistijaj. Ingannana fil-veru sens tal-kelma, sfortunatament anke qed jinganna saċerdoti fil-Knisja fuq din il-ħaġa. Tinstaqma tara każijiet anke barra minn Malta, saċerdoti li jippromovu ma stess l-abort li jaqblu miegħu. Li jinganna eżistijaj anke fil-Knisja xweġa kbira hi f'din it-taqbida eżistijaj. Kif kien għal darba l-Papa Pawlu VI, l-fumo di Satana entrato nella Chiesa, id-duħħan ta' xitan daħal ukoll fil-Knisja. Il-ħidma ta' xitan eżistijin il-mħuha wkoll fejn hemm il-gwerer. Ix-xitan li jrid jeqret ir-razza umana, għax irid jeqret il-ħajja, irid jeqret l-imħabba. Jamina u jingannana jħallina nitqabdu f'dawn it-taqbidiet li jġibu biss tifrik, li jġibu biss mewt, li jġibu biss diżastri, fallimenti. Li l-problemi li joħolqu jridu jgħaddu snin twal biex forsi xi darba noħorġu minnhom. Għax anke jekk noħorġu minnhom b'mod materjali, imma l-mod psikoloġiku, l-ferita li tħalli gwerra f'nazzjoni hija tremenda. Ix-xitan eżistin nmħu l-ħidma tiegħu fina wara l-inġustizzi li jsiru fid-dinja. Jagħmilhom min jagħmilhom. Ix-xitan jagħmel u jinganna eżistijaj. Ċertament, din il-qawwa tax-xitan, il-qawwa tal-ħażen, ed hemmhekk għaliex hemm il-bniedem li jkollabora. Meta l-Papa Benedittu XVI dak iż-żmien kien għandu l-Kardinal Ratzinger u kien ikkummenta t-tielet sigriet ta' Fatima, propju meta qed jikkummenta li l-qalb immakolata ta' Marija se terbaħ se toħroġ rebbieħa, jikkummenta anke fuq din il-ħaġa taqbida ma' xitan u kif ix-xitan jista' jaħdem ħafna fid-dinja għax aħna bil-libertà tagħna nagħtuh ċans illi jaħdem meta aħna naqgħu fid-dnub. Dik hija l-ikbar rebħa li xitan jista' jagħmel li jwaqqa' lilek fid-dnub. Ix-xitan nkomplu narawh eżistija jinqeda bil-libertà tal-bniedem u jingannana pereżempju f'mużika satanika li xi drabi ssir tant popolari ma' persuni u ma' speċjali fil-ġenerazzjoni żagħżugħa illi l-ħsara li tagħmel Alla waħdu biss jafa. Ix-xitan jinganna eżistijaj f'persuni li morru jaraw ix-xorti antisħaħar u jaħsbu li qed jagħmlu ħaġa tajba. Hija ngann u gidba tax-xitan eżistijaj. Naraw l-inganni tiegħu u l-ħażen tiegħu anke f'sataniżmu li huwa organizzat. Persuni li saħansitra jaħdlu f'patt ma' xitan, persuni li joffru l-ħajja tagħhom kompletament lilu li imuh daqs li kieku sar Alla tagħhom. Araw fl-estremità eżistijaj Satana jinganna. Il-ħidma tiegħu narawha tidħol fejn tidħol mażunerija. Daw is-setti segreti li jippruvaw jimmanipulaw u jieħdu kontroll ta' dik li hija s-soċjetà, ta' dak li jistgħu jkunu għaqditu movimenti b'ċerta ħażen u b'ċerta anka affarijiet li morru kontra Alla u d-dinjità tal-bniedem. Xitan naraw jaħdem eżistijaj f'dak li hu terrorizmu,
f'dik li mafja, f'dak affarijiet organizzati ta' kriminalità li joħduha kontra l-bniedem. Iċ-ċitan naraw jaħdem eżistej f'dik li l-prostituzzjoni, persuni li jħadmu persuni oħra f'dan l-industrija sessuali li tkisser id-dinja tal-bniedem. Sfortunatament anka tfal insibu barra minn Malta li jinqabdu f'din ix-xibka ta' prostituzzjoni. Kemm abbużi eżistej imorru kontra d-dinjeta tal-bniedem. L-Satan jaħdem fin, mhux neċessarjament dirett, imma jinqeda bid-dnub tal-bniedem sabiex ikompli jkisser, imma qiegħed hemm. U l-gwaj tagħna li aħna omja għalih. Però tama kbira li aħna għandna eżistija din. Il-qalb immakulata ta' Marija fl-aħħar sejra terbaħ. Għaliex eżistijej għandna dir-referenza il-qalb immakulata ta' Marija? Il-Madonna qiegħda eżistijej fl-imkien mal-Knisja kif spjegajt fil-gwerra ma' Satana, però l-Madonna għandha rwol partikolari. Naraw li hija kif jalmuna s-Santi Padri, b'mod speċjali Santi Rinew, kif kien permezz ta' mara Eva, illi xitan daħaq biha sabiex daħlednu, permezz ta' mara oħra tidħol il-grazzja fid-dinja, jiġifieri Kristu, għaxu l-grazzja talla, u permezz ta' din l-istess mara sejra tġilet mas-serb tal-qedem, mal-giddieb, mal-missier il-gideb, kif isejjaħlu Sidna Ġesu Kristu. Xitan jibda u jqarraq. Jista' jkun li inti tinsab f'gidba li inti tinsab inqarraq mix-xitan fil-ħajja tiegħek u ma tix tinduna. Il-Madonna allura eżistijej minħabba r-rabta kbira li hemm bejna u bejn Kristu. Madonna l-Ġesu ma nistgħux nifirduhom minn xulxin. Dak li qatalla ma jistax jifirdu l-bniedem. Il-Madonna wkoll minħabba l-għaqda tagħha ma' Ġesu speċjali bħala il-Madonna tinsab mod speċjali fit-taqbida max-xitan. U hemm bżonn eżistijej li aħna narfu nirrikonoxxu il-bżonn li nkunu maqudin ma' Marija sabiex isseħ din ir-rebħa. Il-Madonna eżistej tirreferi għal dik li għal-qalb immakulata tagħha. Il-qalb immakulata tagħha li se terbaħ. Għaliex hija l-qalb immakulata ta' Marija? Il-qalb immakulata ta' Marija, it-tnejn li huma il-qalb u l-fatt li għal-immakulata huma referenza għal dik li l-Madonna u l-missjoni tagħha. Il-fatt li immakulati għal dik li hija bla dnub, allura l-fatt li x-xitan qatt ma kellu ħakma fuqha.